Il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela u f'dazzo aktar mill-kap nazzjonalista Alex Borg daħreġ mill-aħħar stħarriġ tal-Mall Today ippubblikat fil-ħarġa tagħha tal-Ħadd dan hekk kif il-Prim Ministru Robert Abela u f'dat 10% aktar mill-kap nazzjonalista Dr. Abela u f'dat b'aktar minn 45% waqt li Alex Borg u f'dat b'35%. Dan l-istħarriġ li sar wara li ġie ppreżentat il-budget għas-sena d-dieħla juri wkoll li n-nies jafdaw l-aktar lill-Gvern Laburista biex imexxi l-ekonomija tal-pajjiż dan hekk kif kważi 50% tal-votanti jafdaw lill-Partit Laburista biex imexxi l-ekonomija ta' pajjiżna filwaqt li ftit aktar minn 20% biss qalu li jafdaw lill-Partit Nazzjonalista bil-finanza tal-pajjiż. Minn dan l-istħarriġ ħareġ ukoll kif id-differenza bejn żewġ partiti politiċi ta' aktar minn 2%. Sa dan it-tant, is-sibt filgħaxija One News vela kif l-eks deputat nazzjonalista Jason Azzopardi kellu fideh dan l-istħarriġ u beda ixerdu u jikkummenta dwaru. Tal-Blue Heroes kiteb iżjed minn darba fuq il-medja soċjali f'temp ta' ftit ħin, riżultat tas sondaġġ li Jason Azzopardi xerret man-nies u li peress li kellu fideh ikkummenta diversi drabi fejn skontu il-gvernejja.